Il-Partit Nazzjonalista beda proċess ta' tiġdid fil-kumitati sezzjonali, tiġdid ta' kumitati li huma l-leħen tal-partit fil-lokalitajiet kollha madwar Għawdex. Stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-Partit Nazzjonalista qed ikompli bit-tiġdid f'diversi livelli tal-istrutturi tiegħu. Bernard Grech ħeġġeġ li dawk kollha li għandhom għal qalbhom il-futur tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż biex jersqu l-qudiem f'dan il-proċess u jagħtu semhom biex verament titwettaq il-bidla. Biex jiforma parti minn kumitat wieħed irid ikun ittesserat fl-aħħar sena. Il-kumitati kollha se jkollhom il-laqgħa ġenerali annwali b'dawk tal-Asri, il-Fontana, Ħażabbar, iż-Żurrieq, l-Imtarfa u l-Mellieħa ikunu l-ewwel kumitati li se jitlaqgħu fil-11 ta' Jannar. Il-laqgħat tal-kumitati kollha ta' Malta u Għawdex jibqgħu sejrin sa 26 ta' Jannar bil-Belt Valletta, Ħaltarxin, Ħażebbuġ u Taxbix jalqu dan il-proċess. Pala parti minn dan it-tiġdid fil-Partit Nazzjonalista, riċentement kellna wkoll il-ħatra tal-Avukat Martina Karwana u Ivan J. Bartolo li daħlu fil-karigi importanti ta' President ta' Riċerka Politika u President ta' Dialogu Soċjali rispettivament.